Dorna dawra mal-kalendarju. Mal-kalendarju ċajna bil-miliet u ma daqqiex. Għax diġej għaflok is-sigla ta' kalamita dal-waqt. Meta jkollok titċajta surma, inna din tal-miliet, kif intom? All right, aħna intom. Ara kemm jinbidlu l-affarijiet minn dik il-kanzunetta, il-karnival għal-mejjuż minn il-fjum. U tfal f'Ottubru l-iskola, meta tfal jisnu f'Settembru. Insomma, ħajibdaw. Mela. Fl-aħħar ta' Settembru bidu ta' Ottubru. Eżatt, ġifieri ara kemm inbdilna nara l-kalenda. Intom tiftakru l-iskola, intom iżgħar minni. Meta konna mmorru fil-break id-dar. Mela, jiena niftakar, jiena nmur, kont mmur id-dar. Vera, Konna mmorru niklu għandhom mid-dar, tlessinna li kien. U mbagħad mela, u niftakara sal-erba l-iskola. Sal-erba. Mela. U mbagħad konna mmorru d-dar. Fl-offsinar u konna Sakemm naslu d-dar xaħati u ġiet kaxkira fi u ommi. Għala ġabek tara l-uniformi! Biddillek teġet libsek oħra. Vera? Jina ma naqbilx maħħadija. Li xmur id-daru terġaw. U fil-karnival konna nofs it-tfal ma jerġawx imorru l-ura l-iskola. Konna morru, ta' Imma xkontu drajtuwa. Imma ngħidlek, id-drawa kienet hekk, l-iskola kienet viċin id-dar, konna kulħadd imur bil-mixi l-iskola. Ekku. Kien hemm min jibqa' dawk li joqogħdu l-bot. Li joqogħdu l-bot kienu jibqgħu hemm imma jkollhom il-lunch u hekk. Fil-każ ta' Ħażabbar, ġifieri min kien joqgħod ix-xajra St. Peters dak kienu joqogħdu hemmhekk għax kien ikollhom mixja. Il-bot. Tax ma nistax niftakar x'hekk konniex inħallu l-basket warajna? Le, konna noħdu magħna wkoll. Konna insejta di tal-basket. Imma ġifieri sakemm naħseb kont year 3 jien, immaġin xi ħaġa. Kont immur id-dar. U konna nsibu l-plat lestom minn. Mela, tikol, tilab naqra żgħira, tinżad bid-dekla ma toqgħodx. U mhux tibda tonqos Imbagħad telqa qatt jittewweb. Imma jien taf niftakar il-kju għat-tazza tal-ħalib. Tal-ħalib. Jiena qatt ma kien ħabib tiegħi il-ħalib. Ara dawk niftakarhom jiena. Ta' xinu llum. Ta' xinu, sensation. Kien ikun ħafna tal-banana jien fi żmien. Kien ikun tal-banana. Il-ġranet kien l-erba' kannella, ċokolata. Mbagħad kien jiġi tat-tapp nedulu aħna kien ħażin. Le, dak ma niftakarhom. Kemm kien ħażin jaħassa. Ġolbo għaw, ġol Niftakara tazza tal-ħalib. Zokra tiftakara ġew inti. Iva, zokra u żejt tal-ħuta. Mela, kont ma kontx inkun irrid noħodha dik kont naħbiha. Mela kien jituna l-pilloli. U tiġi n-ners l-injection u t-sokra warajha. Però naħseb kien ikollha xi vitamina t-sokkor naħseb jiena u ġek. Mhux ġas sokkor. Jo biex ma tistordix ma titlalek Ma it-sokkor. nafx kienet, ma l-itfal kollha kienu jtu għadna żgħar. Ma wara xi injection qed tgħid Marisa. Mela, kont Le, forsi biex ma dik dejjem. x'inhu dejjem t-sokra? Sokra fil-ħodu dejjem. Jiena ma l-injection. U żejt tal-ħuta pimla hekk. Dik il-pillola Iva Insomma niftakar. konna Iva, mela. dik niftakar jien. naf x'inhi l-pilmla. Ma niftakarix l-iskola. Issa terġaw bitejt. Kemm jinbidlu l-affarijiet. Bitejt, li qabel il-pillola kienet tiġi bli marfa. Bli marfa żejt dirett mela. Jiena Iżejt tal-ħuta Niftakarhom jgħidu mela. Immaġina, Nimmaġina daw il-films li narawek tal-antik. Jekk għandek xi ħofa fit-triq tista' tuża l-kafe tiegħek x'tal ma kamlik li. Aj ma kemm kiesa. Imma għax ma X'għandu mela? Ma se tkun Tama. U biex ħawat. Bissa kamilt kollox l-ewwel. Mela, trab. Grok. Naħseb anke żgħar tefet fi. Illum jekk ikollna ċans niftu telefonat nitkellmu naqrek fuq il-memorji tal-iskola. Illum hekk nagħmlu. Fuq il-pitazzi.